Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm aħna xortina tajba. Kemm aħna xortina tajba li qegħdin fid-dar ta' Omna Marija u kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla u niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Franġisk Portelli, illum jaħbad id-99 anniversarju mill-mewt tiegħu. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxejn b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lil-Lud. Ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xieda, ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li milgħajr ifixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna marfgħa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok ilena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qis l-għajb tiegħu u li jissa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħna mela naħsbu fih li qatt għall-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-mitinbin biex ma tejjewx u ma taqtgħux qalbkom sa issa fil-ġlida tagħkom kontra dnub qatt ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali u ngħidu flimkien infaħruk mulej dawk li jfittxuk. Ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Irrott il-wedit tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu, jieklu l-fqajrin u jiġbgħu. Ifaħru l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbkom għal dejjem. Ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Jiftakru it-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u quddiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnuż. Ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu u quddiemu jmil kull min niżel ġo trab. Infaħru mulej dawk li jfittxuk. Għalih tgħix ruħi, lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru li sidi lin-nisel li jgħat jiġi. Ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li jgħat jitwielet. Dan għamlu il-mulej flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru u dan malli raħ inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Bint iż-żejra waslet fl-aħħar,
ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu, kotra kbira mixja warajh kulħadd iros fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wis taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma talli marret għall-għar. Meta semeb Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar għax qalet jekk immissim qar il-mantar tiegħu inkun infejqa. F'daqqa waħda tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa min mess lill-mantar. Id-disċipli tiegħu qalulu qiegħed tara dawn in-nies kollha irossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jari jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala. Resqet, inxtaħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Qalilha binti, il-fidi tiegħek fejqitek. Mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien ħadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet, għalfejn tħabtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga, tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlif lil Pietru, lil Ġarbu u lil Ġwanni ħu Ġarbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixtru. Daħalu qalilhom dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda u qabdu jiddieħku bih. Imma hu keċċihom il-koll il-barra, ħamiju lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita qum, jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb u hu wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla, aħna li nġu l-knisja kuljum, li nieħdu sehem fil-quddiesa kuljum. Kemm aħna xortina tajba. Għandna żewġ ikliet, l-ikla tal-kelma tal-Alla u l-ikla tal-Ewkaristija. Imma din mhix xi ħaġa hekk ta' for granted. Hija xi ħaġa kbira li ħafna drabi aħna laqqas biss nifhmuha. Ħa naraw il-kelma tal-Alla llum. Il-provvidenza tal-kelma tal-Alla tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw is-siena ftejt, qegħdin naqraw siltiet mill-Ittra lil-Lud. Wasalna kif fil-kapitlu 12. U s-silta tal-lum hija interessanti wkoll. Il-kittieb qiegħed jindirizza nies Lud, insara, li kienu ħarbu minn Ġerusalemm minħabba il-persekuzzjoni. U dawn l-insara xtaqu jerġgħu lura lejn Ġerusalemm. U l-kittieb tal-Ittra lil-Lud qed jgħidilhom isma' lestu ruħkom għall-persekuzzjoni. Isma' l-ħajja tagħna hija mixja. Hija mixja. Kemm sabiħa din l-immaġni. Il-ħajja hija mixja. Ara l-kittieb tal-Ittra lil-Lud. Hemm progress. Mela hemm it-tlajja u l-inżul. Mela hemm id-diffikultajiet. Mela hemm is-sodisfazzjonijiet. Ara, kemm hija sabiħa din ġbija. Ħuti la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xieda, semmilhom ħafna nies il-bieraħ smajnija li jgħixu bil-fidi.
Jiġifieri għaddew mid-dlam imma baqgħu jittamaw. Ara, il-fidi. Ejja nwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr fixkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. U biex ma tiżbaljax, biex ma toħroġ barra mill-vers, taf x'għandek tagħmel ħaġa waħda biss. Iżżomm għajnejk fuq Ġesu. Hekk qalilhom ara lil dawn il-lut. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Din biss għandek tagħmel. Aħsbu mela fih li għata l-oppożizzjoni kbira min naħa tal-midinbejn biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Jaħasra kemm insar jaqtaw qalbhom. Kemm insar jsibu daqsxejn ta' diffikultà, daqsxejn ta' maltemp u jinfixlu. Li l-ħajja tan-nisħan hija mixxa fost tant diffikultajiet, fost tant mumenti kważi taqteħ il-qalb. Imma l-fidi, il-kelma talla, l-Ewkaristija jenuna biex nibqgħu mexxejn. U dan huwa s-sens tal-qudiesa wkoll ara. Il-qudiesa hija bħal waqfa żgħira fil-mixja tagħna biex tagħmlilna kuraġġ biex tfarraġna biex turina tatina d-dawl biex isserraħna kemm sabiħa. Sissa għadkom ma xerrittux demkom għalilhom kunu preparati għal-ħajja. Tibżawx mid-diffikultajiet, tibżawx mill-momenti diffiċli. Is-selta tal-Vanġelu. San Mark qiegħed jippreżentanna żewġ mirakli ma' xulxejn. Is-sinottiċi kollha, San Mattew, San Marku, San Luqa jippreżentaw dawn il-mirakli ma' xulxejn. Ma nafux għaliex, forsi ġraw ma' xulxejn, forsi għax marbutin ma' xulxejn b'12 sena. Għamlet 12 sena sħaħ dik il-mara u t-tifla kellha 12 sena. Ma nafux eżattament għaliex dawn l-Evanġelisti jolbtu dawn iż-żewġ mirakli ma' xulxejn. San Mark qiegħed jippreżentanna imma dawn iż-żewġ mirakli biex jagħtina lezzjoni importanti. X'inhi l-lezzjoni? Li ħafna drabi in-nies ma jifhmux lil Ġesu. Il-bieraħ ħarna l-Ġesu ikeċċi x-xaten. Illum Ġesu qiegħed ifejja. Imma n-nies jibqgħu bajnejhom m'għamda, ma jemmnux. Ma jifhmux lil Ġesu. Tant li Ġesu ikollu qisu iwarrab lin-nies. Ara, jibqgħu ma jifhmux. Kemm jiġrilna hekk fil-ħajja, aħna wkoll. Li ma nifhmux, li nibqgħu lura. Din il-mara li tagħmel kuraġġ u qisu b'mod maġiku tmiss il-libsa ta' Ġesu u tfieq. Hija fidi għada mhix sostnuta, hija mhix fidi matura, issa fidi maġika, bħal mejta ħafna minn nies tagħna, fidi maġika. Imma tagħmel il-kuraġġ, tagħmel il-qalb u bil-moħħbi jgħidilna San Mark, bil-moħħbi tmiss ma' Ġesu u tfieq. Imma Ġesu jeduka fil-fidi. Jgħidilha binti il-fidi tiegħek fejqitek. Mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. U dak il-kap tas-sinagoga imur jgħidulu isma' bintek mietet, m'għandux għalfejn jiġi Ġesu. U għalfejn toqgħod tħabbtu lill-imgħallem. Imma Ġesu ikompli jagħmillu kuraġġ, tibżax, biss inti emmen. X'ħadd temmen? Temmen f'Ġesu. Propju meta donnu m'hemmx tagħmel aktar,
ibqa' hemmhekk f'Ġesu. U n-nies Ġesu ħalla lil kulħadd imur miegħu, ma ħalla l-ħadd imur miegħu ħlif lil Pietru u l-Ġakbu u l-Ġwanni u Ġakbu. Waslu d-dat tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ. U n-nies jibku u jixtru. Jixtru jfisser jibku jgħajtu. Daħalu qalilhom dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. Ara l-kelma ċimiterju ġejja minn din il-kelma. Kelma ċimiterju ġejja mill-Grek koimeterion dormitorju. Għaliex Ġesu qal hija mejt, hija rieqda. Iċ-ċimiterju huwa l-post fejn l-insara jolqdu biex iqumu. U qabdu jiddieħku bih. Qabdu jiddieħku bih, ma fehmu xejn. U Ġesu keċċihom il-koll il-barra, ħamjew lill-missier tfajla u jagħmel il-miraklu. Ara, in-nies faċilment jiġrilhom li ma jifhmu xejn. Li ma jifhmuhx lil Ġesu. Tfajla qiegħed ngħidlek u minnu fih tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. Tgħid għandna żgħażagħ mejtejn illum. Tgħid għandna żgħażagħ jgħixu fil-vizzju, mejtejn fil-vizzju. Tgħid għandna żgħażagħ mejtejn għax ma ltaqgħux ma' Ġesu. Tgħid għandna żgħażagħ li mejtejn għax ma jipprattikawx ir-reliġjon għax m'għandhomx f'idejn. Tgħid għandna żgħażagħ li ġralhom bħal din bin ġajru li jistennew il-miraklu ta' Ġesu, il-qawmien ta' Ġesu. Tolbu l-mulej biex jagħtina li nożdu del-kelma nimmeditawha u ngħixuha. Ħuti eżies, Alla li jara xemm moħbi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, jaf x'għandna bżonn. Nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna aħna u intennu mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej inti trid li l-Knisja tidher quddiemek dejjem aktar sabiħa u bla ebda tikmixa jew teba. Mexxija u qawwija ħaddur jew iddur lejk niedma u sobjena nitolbu. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej il-biċċa kbira tan-nies iridu jgħixu fis-sliem. Qiegħed fuq fomm is-setanin tal-art, kliem ta' għaqda u għati lil kulħadd qalb lesta li taħfer u tħobb nitolbu. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej ħafna inġustizzji qegħdin jaslu lil bnedmejn li inti fdejt permezz tal-qlub ġenerużi għejn il-foqra u lil dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej inti tingħata lilna fil-ġisem u d-dem tiegħek. Għamel li l-laqgħa tagħna miegħek fiċ-ċelebrazzjoni ewkaristika iġġeddidna fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li napprezzaw il-kelma tiegħek f'qalbna u nimmeditawha nitolbu. Ismana, nitolbuk għal-ruħ Franġisk Portelli biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom, għatihom il-grazzi li għandhom bżonn. Nitolbuk ukoll għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbu għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja,
nitolbu għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom. Nitolbu għal dawk li jduru bihom u nitolbu għal dawk li għaddejjin mill-maltemp tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom mimma jafdaw fik. Nitolbu. Nitolbu kat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna. Nitolbu għal dawk li huma mejtejn fid-dnub, fil-vizzju, fin-nuqqas ta' smigħ tal-kelma tagħlla. Mulej Ġesu għatinhom il-qawmien tiegħek nitolbu. Nitolbuk fl-ħanet tal-insara tagħna biex ikunu nsara li jafdaw fejk u jemnu fejk. Nitolbuk għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u nitolbu għall-konverżjoni tal-midin bejn, nitolbu. U Alla li ssib il-glorja tiegħek fil-ħajja tal-bniedem. Iġbidna lejk bibnek Ġesu Kristu siedna li miet il-xox talina u issa huwa msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Imbiera kint mulej Alla tal-ħulqien kollu, għax fit-tjubitek tajt l-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu niedma quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-altar tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna lkoll tajtna li nieħdu semm mill-milja tiegħu. Għax li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġlej u mal-arkanġlej, mat-tronej, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Franġisk Portelli li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejlittin dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisna minn kull ħasb żommna dejjem. Danu l-ħaluf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni.
Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju, nofruhom skont l-intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ aħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna